Din il-wirja tesplora id-dualitajiet bħal pereżempju il-mewt u l-ħajja, il-preżenza u l-assenza u dak li hu tangibbli u dak li hu intangibbli. Matthew Schembri u Thomas Sherry huma żewġ artisti żgħażagħ li ħadmu flimkien sabiex jesploraw l-ispazji bejjiena, l-hemm u l-hawn, l-issa u l-imbagħad. F'din ir-rokna iltqajna kemm ma' Thomas kif ukoll ma' Matthew sabiex jagħtuna dewqa tal-wirja li ttellet f'Awwissu u Settembru fi spazju kreattiv il-Belt Valletta. In between bdiet bħala kellna esibizzjoni kollettiva jisimha Shifting Context li kienet l-ewwel edizzjoni ta' Shifting Context u hemmhekk jiena u Matthew ħadna l-ewwel prize. U minn hekk bdiet din il-kollaborazzjoni flimkien biex parti mill-premju kellna nagħmlu exhibition kollettiva bejnietna. Ix-xogħol ta' Matthew kien huwa xi jżid kunċettwali mentri tiegħi iktar viżiv, allura biex sibna common ground bejn ix-xogħlijiet kienet daqsxejn challenging. Però rrealizzajna li waqt li konna qed naħdmu flimkien kien hemm din it-tema ta' in between komuni fil-ħsibiet tagħna. U użajniha bħala tema li ħatorbot ix-xogħlijiet flimkien. L-installazzjoni tiegħi li jisimha What You Left Behind, jiena qed nistieden il-viżitaturi li jiġu hawnhekk biex ferraw ta' tzambit u mbagħad huma avżati biex meta jlestu minnha jpoġġu t-tazza ġol kamra l-oħra. Però jiena f'din l-installazzjoni dawn it-tazzi għandhom tip ta' kimika magħhom u din il-kimika meta persuna tmissa tħalli l-marki tagħha, ġifieri bħal pereżempju l-fingerprints. Tista' tara bħala kummentarju dwar l-idea ta' il-laqat li jkollna relatati ma' avvenimenti artistiċi fejn ikun hemm l-inbit u n-nies jiltaqgħu li hija xi ħaġa li bil-pandemija kellha tieqaf. Ukoll imma mbagħad l-ammont ta' tazzi għaw xi madwar 800 tazza jirrifletti l-ammont ta' nies li mietu bil-Covid hawn Malta. Ix-xogħol tiegħi jissejjaħ materja bl-Ingliż nirreferu għalija bħala matter. Ix-xogħol tiegħi tratta ħafna il-materjalità tal-ħajja. It-tema ta' in between jiena ħatta bejn il-mod ta' kif ninterpretaw il-ħajja aħna, x'kien hemm qabel u x'jiġi wara. U dan jidher fix-xogħol. Ix-xogħol jiena deċidejt li nattih biex kull ma tara ħiel tiegħu. Bħal bl-istess mod kif xemm wara l-ħajja nafu li hemm xi ħaġa però ħadd ma jaf x'inhi. Ħiel tagħha ma nistgħux narawha. U bl-istess mod ix-xogħol qed jirrifletti dan. Ix-xogħol tiegħi jinvolvi paintings kif ukoll skulturi. Il-paintings huma mixed media, huma moħtin perspex translucent li hemm ħiel ta' x'qed tara ma m'intix tara x'inhu l-materjal qed jintilef. Bl-istess mod l-iskulturi huma moħtijin ukoll. L-iskulturi huma magħmulin mill-ħadid u ġips. Ix-xogħlijiet huma moħtijin biex l-udjenza ikollha kurżità li tkun taf u tinterpreta x-xogħol hi stess. Jiena kemm jista' jkun ħallejt ix-xogħol open to interpretation ma rridx ninfluwenza l-udjenza biex peress li huwa suġġett filosofiku u jidħol anke reliġjon u spiritwalità jiena ma rridx li nikkondizzjona l-udjenza b'dak li huma jridu jifhmu mill-xogħol.